Fl-aħħar jiem il-Gvern kien ippreżentat b'rapport li fih kien analizzat ix-xenarju legali preżenti b'rabta ma' sigurtà f'attivitajiet u postijiet pubbliċi. Biex issa jinsab għaddej ix-xogħol biex titressa għal konsiderazzjoni tal-Kabinett tal-Ministri liġi li tirregola dawn it-tip ta' avvenimenti. Avvenimenti li skont persuni midħla tal-qasam legali ftit li xejn huma regolati bir-reġim legali preżenti. Kien wara l-inċident ta' Paqpaqli għall-Istrina li l-Prim Ministru talab lill Ministru tal-Libertajiet Ċivili u Dialogu Soċjali biex tagħmel reviżjoni tas-sitwazzjoni f'dan il-qasam sal-aħħar tas-sena. Eventwalment dak l-inċident kien segwit b'avveniment ieħor, dak ta' Paġevil u għalhekk kompli tikber il-ħtieġa ta' reviżjoni ta' dan it-tip. Fiż-żewġ każi weġġew għexieren ta' persuni tant li dawn huma deskritti bħala l-ikbar żewġ rajiet ta' kronaka fl-2015. Il-Ministru Helena Dalli kienet ħatret lil Mar Gawċi, kap eżekuttiv tal-OHSA biex iħejji r-rapport u rendikont kellu jsir mingħajr ma tkun preġudikata l-inkjesta maġisterjali f'dawn il-każi. Issa li r-rapport qiegħed għand il-Gvern, il-Ministru Dalli spjegat li l-attenzjoni kollha hija dwar x'għandha tkun it-triq il quddiem. U issa il-pass li jmiss huwa d-direzzjoni li se jkun qed jieħu il-Gvern fejn tidħol public safety, fejn irridu insaħħu, fejn irridu nagħmlu strutturi ġodda anke u fejn irridu nbidlu l-liġijiet ukoll sabiex ikun hemm liġi komprensiva illi mhux biċċa lem, biċċa law, biċċa taħt il-pulizija, biċċa taħt kif kien hemm qabel, imma illi ikun hemm struttura illi jaqa' kollox taħta fejn jidħlu avvenimenti pubbliċi u safety tal-pubbliku f'dawn l-avvenimenti. Il-Gvern għandu ħsieb li la darba l-proposti tal-Ministeru jkunu lesti dawn ikunu pubblikati għal konsultazzjoni flimkien mar-rapport. Meta mitluba tikkummenta dwar il-kontenut, il-Ministru kienet kawta, iżda konfermat il-ħtieġa tiegħu. Huwa dak li konna ħsibna aħna wkoll li hemm bżonn li ikun hemm kemm il-liġi aktar komprensiva u kemm l-entità aktar li tiġbor fiha affarijiet li huma relatati ma' public safety illi jkunu taħt entità waħda.